Dan l-aħħar fuq il-qleja jew kif inhu magħruf ukoll bħala Chadwick Lakes, xi nies wadbu speċi invażivi li jagħmlu ħsara lill-ekosistema tal-wied. Benjamin Camilleri mill-Laqda Ambjentali Nature Trust li inkarigata biex tirreabilita l-wied wara ftehim mal-gvern spjega kif fil-wied intefgħu speċi bħal ħut tal-ħamra magħrufa bl-Ingliż bħala goldfish kif ukoll karpjun bl-Ingliż imsejħa koi-fish. Dawn l-ispeċi jagħmlu ħsara kbira meta l-bniedem jitlaqhom fis-selvaġġ għaliex dawn jispiċċaw anki jieklu l-frieħ ta' żrinġ. Jirriżulta wkoll li anki papri kien hemm fil-post li mbagħad neħħew biex ma ssirx iżjed ħsara. Jiġifieri aħna wkoll flok qegħdin nużaw ir-riżorsi biex intejbu l-ambjent jew nipprogressaw, qegħdin dejjem nużawhom biex nimmitigaw, inżommuhom milli ikompli jmur lura. Alla din hija problema kbira u nispan bħali li nimmaneġġjaw riservi nispiċċaw ninħlew fuq dawn l-operazzjonijiet superfiċjali biex ngħidlek milli proprju fuq l-ekosistema nnifisha fejn għandha tmuri. Ma dak li saħaq tan-Nature Trust kompla Nila Tsopardiferriġi, l-uffiċjal amministrattiv tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma li saħaq kif wieħed għandu jġib rispett lejn ix-xogħol li qed isir. Sfortunatament għataw diversi off-roaders li għadhom qed jiġu jużaw dan il-post li qed iħallu impatt ħażin ukoll fuq il-konservazzjoni fuq il-biodiversità ta' dan il-wied, allura ma jistax ikollok proġett ta' 5 miljuni li huwa għaddej b'rispett sieħ lejn in-natura u mbagħad il-bniedem li qed kif tista' tgħid iħassar dak li qed jagħmel dan il-proġett. Żied jispjega li fl-aħħar jiem twaħħlu plakek b'informazzjoni fuq l-ispeċi ta' ħut li jeżistu f'din ir-riserva sabiex dawk kollha li jiffrekwentaw din iż-żona ikunu jistgħu jitalmu fuq il-biodiversità ta' dan il-wied.